Amen. Ħanaqraw porzjon mill-Vanġelu ta' Mattew, imisna nikkonsidraw Mattew 12 l-ewwel 14 il-vers. F'dak iż-żmien Ġesu għadda mill-loqsma taż-żara nhar ta' Sibt u d-dixxipli tiegħu qabadhom il-ġuħ u bdew iqartmu żbul u jieklu. Imma malli l-Fariżej raw dan qalulu, id-dixxipli tiegħek qed jagħmlu dak li mhuwiex permess tagħmel nhar ta' Sibt. Ma hu qalilhom, ma qrajtux x'għamel David meta qabdu l-ġuħ u l-kumpanni tiegħu, kif daħar f'dar Alla u kiel il-ħobż ikkonsagrat li ma kienx leċitu għalih biex jieklu lanqas għall-kumpanni tiegħu ħlief għas-saċerdoti biss. Jew ma qrajtux fil-liġi li s-Sibt is-saċerdoti fil-Maqdes jipprofanaw is-Sibt u frattant huma bl-ħtija. Ma ngħidilkom li hawn xi ħaġa akbar mill-Maqdes hawnhekk. Imma kieku kontu tafu x'ifisser dan, ħniena nixtieq u mhux sakrifiċċju. Ma kontux tikkundannaw lil dawk bl-ħtija għax bin il-bniedem huwa sit is-Sibt. Wara li warrab minn hemm mar fis-sinagoga tagħhom u wara kien hemm raġel li kellu idu nixfa. U staqsewh billi qalu huwa leċitu tikkura s-Sibt sabiex jakkużawh. U qalilhom li ma bniedem se jkun hemm minnkom li jkollu naġa waħda u jekk di qalu ġo fossa s-Sibt ma jaqbadix u jtellaħħa. Kemm iżjed mela jiswa bniedem minn naġa. Għalhekk huwa leċitu tagħmel it-tajjeb is-Sibt. Imbagħad qal lir-raġel matta ridek. U dak mattara u kienet restawrata b'saħħitha bħall-oħra. Imma l-Fariżej ħarġu u kumplittaw bejniethom kontra tiegħu kif setgħu jeqirduh. Din l-kelma tal-Mulej. Missieta smewet. Grazzi tal-li fil-milja ta' żmien inti jogħġbok tibgħat fostna l-ibnek Ġesu, dak il-qarn ta' salvazzjoni inti qajjimt fid-dar tal-qaddej tiegħek David, dejjem skont il-patt tiegħek. Għaliex inti l-weda tiegħek iva jista' jgħaddu ħafna sekli. Frattant inti twettaqa, finalment twettaqa tagħmilha tajjeb. Għaldaqstant illum u qegħdin ingawdu minn din il-miġja ta' ibnek Ġesu fostna fl-umiljazzjoni meta ġie propjament biex isalva dak li ntilef lilna l-koll. Illum aħna ninsabu f'saltnatu, nitolbuk Mulej biex bħala ċittadini ta' dik is-saltna nġibu ruħna b'mod denju fil-ġustizzja, fis-sliem, fl-imħabba. Nitolbuk Mulej biex nkunu bħala dixxipli tiegħu dejjem niddu fil-ġenerazzjoni tagħna bħal kwiekeb fis-sema. Għatina Mulej li ma nkunux traskurati ma aktarx b'impenn, bibżulija, b'entużjażmu, nfittxu li naqdu l-dak illi ddiena supremament. Ddiena billi tagħna ħajja ġdida. Qarribna lejk, għamilna tiegħek. U ta' kollu aħna nfaħruk u nberkuk. Amen. Amen. It-tfal ħajmurru għal-lezzjoni tajjeb. Meta Sidna Ġesu mexa magħna fuq l-art, sikwit kien involut f'disputi u argumenti mal-istabilment reliġjuż ludi u jippruvaw jaqbdu miegħu jonżbulu ma jħallux bikwietu. Għaliex il-messaġġ tiegħu kien messaġġ rivoluzzjonarju u kien qed jeddet lilhom ukoll bħala mexxejja reliġjużi.
meta ma kienux isibu x'akkużaw fih kienu jaqbdu mad-dixxipli tiegħu. U dan huwa każ minnhom meta hawnhekk id-dixxipli probabbilment huma sejrin lejn is-sinagoga il-sibt filgħodu jew ma ħadux kolazzjon u qabadhom il-ġuħ ma sejrin qabdu jaqbdu iż-żara iħokkuh f'idejhom biex neħkulu s-sifa jew il-karfa tiegħu u jieklu il-qamħ. Huma sejrin. U il-Fariżej ħadu għalihom għaliex Ġesu ħallihom flok ma waqqafhom għaliex għalihom daka kien ksur tal-liġi tas-sibt li ma tistax taħdem. U ma qalu il-fatt li kienu qegħdin jorkuhom f'dak kien dak huwa qisu dris u allura huwa xogħol. Irridu nifhmu biex napprezzaw dal-qrajna il-kultura ludija fi żmien Ġesu u partikolarment kif kienu iħarsu lejn is-sibt, is-sabat li Alla qalilhom biex iħarsuh. Infatti Alla mill-bidu tal-ħolqien wara 6 ijiem ta' ħidma kreattiva illi matula Alla ġab fl-eżistenza kull ma jeżisti dal-univers tagħna, id-dinja bil-ġmiel u l-ħajja diversa kollha fiha. Meta temm ix-xogħol tal-ħolqien Bibja tgħidilna li Alla bierek is-seba' jum u ċo is-sibt u qazzu għax fih straħ mix-xogħol tiegħu kollu illi Alla ħalaq u għamel. U allura aktar tard meta Alla sejjaħ il-poplu Iżraelita mill-Eġittu u ħariġhom u tom il-libertà u għallhom issintom il-poplu tiegħi, tiftakru fil-patt li għamel magħhom. Għallhom jien Alla tagħkom l-rixkom mill-art tal-Eġittu minn dar il-jasar. U għalhekk intom issa għandkom tobdu lili. U allura tom l-10 kmandamenti. Ir-raba' wieħed jgħid illi ftakar f'jum is-sibt, mela ftakar għax huma diġà kienu jafu b'jum is-sibt li għandhom josservaw. Ftakar f'jum is-sibt biex tqazzu 6 ijiem għandek taħdem. Mela, jekk inti għandek impjieg, aħna normalment għandna l-impjieg tagħna tajjeb illi noħorġu mid-dar u naħdmu bħala skrivana jew bħala tobba jew kwalunkwe. F'6 ijiem taħdem u tagħmel ix-xogħol kollu tiegħek. Imma fis-7 jum dan huwa sibt il-mulej Alla tiegħek fih la tagħmel l-ebda xogħol. Ix-xogħol li aħna nsejħulu xogħol sekulari, tajjeb, Alla qed jgħidilna strieħu minnhom, intomx magni. Anke mhux biss lill-bnedmin qiegħed jekk m'għandek, imma anke wkoll lill-bejjem tiegħek u lill-qarib jew il-frustier li jagħmar il-ġewwa minn bwiebek. U għaliex Alla irridna li nistrieħu biex nimitawh, biex inkunu nixbħuh. Aħna bnedmin maħluqin fuq xbijat Alla u nur kbir għalina. Maħluqin fuq xbijat Alla. U allura Alla jagħtina din ir-raġuni għalfejn għandna aħna nistrieħu ġurnata fil-ġimgħa. Għax f'6 ijiem il-mulej għamel is-sema u l-art il-baħar u kull men fihom u straħ fis-7 jum għalhekk bierek il-mulej jum is-sibt u qazzu. Alla irridna li nkunu nixbħuh. Naħdmu, nipproduċu matul is-6 ijiem tal-ġimgħa imma mbagħad ukoll nistrieħu. Il-rabbin Lut matul iż-żminijiet ikkomplikaw din il-liġi tas-sibt. Bażikament tiftijem ħafna, Alla jrid illi iva nkunu ħaddiema, naħdmu, nagħtu s-servizzi tagħna, nkunu bieżla matul il-ġimgħa mhux filgħas, imma mbagħad nistrieħu. Nistrieħu. Il-Lut tant żiedu klawsoli u addenda ma' dan il-liġi tas-sibt illi daw anke argumentaw tistax talli żewġ bajdiet flok waħda nhar ta' sibt. Għax waħda hija neċessarja biex tikolha, imma t-tnejn tifhem hija żejda, jew kemm timxi nhar ta' sibt. U allura tant nesew prattikament, nesew l-iskop tal-liġi. X'inhu huwa l-iskop li Alla tagħna 10 kmandamenti? Biex aħna nesprimu imħabbitna lejh. Mhux biex nitjassru bħal dak il-madma tqil li ma nistgħux inġorruh, niftakru Ġesu għalilna illi aħna li morna għandu
insibu l-mistriħa għarruna, ħudu fuqkom il-madma tiegħi u jgħid il-madma tiegħi huwa faċli. U t-toqol tiegħi, il-pis tiegħi huwa ħafif. Meta aħna f'din ir-relazzjoni ta' mħabba malla, Alla tagħna l-kmandamenti tiegħu biex nesprimu, biex nirreaġixxu, biex inwieġbu għall-imħabba tiegħu lejna. Frattant, il-Lut kienu qishom dejjem qassa fuq xulxin biex jaraw ikun xem xi ħadd li kiser xi waħda mill-liġijiet miżjuda tagħhom. U hawnhekk għandhom il-każ famuż li setaw jippuntaw subajhom lejn id-dixxipli u li Ġesu għalilhom palli kieku għalulu palli kieku għax ma waqqafthomx. Aħra d-dixxipli tiegħek qed jagħmlek mhux permess tagħmilna ta' sibt, mhux permess għalikom billiġijiet inventati tagħkom. Ġesu allura hawnhekk iva mhux l-ewwel darba li jiddefendi lid-dixxipli tiegħu. Jiddefendihom. Huma id-dixxipli ta' Ġesu huma ħielsa. Aħna ħielsa iva l-liġi ta' Alla hija l-gwida għalina biex tmexxina fit-triq tal-libertà. Imma meta ħajkun hemm xi ħadd ieħor awtorità oħra illi tipprova tpoġġi pis fuqna ekstra minn dak li poġġa fuqna Alla, allura hemmhekk Ġesu jaqbeż għalina. U kif jaqbeż għalina interessanti. Kif jiddefendihom? Lill-Fariżej jgħidilhom ejjew naraw x'tajt l-Iskrittura fuq hekk. U dik hija l-pożizzjoni tagħna. Aħna bħala Kristjani Evanġeliċi rridu din hija il-punto tat-tluq tagħna. Illi f'kull ħaġa fejn ma naqblux bejnietna jew anke ma' nies oħra, dak li ħajiddeċiedi min għandu raġun jew min m'għandux hija l-Iskrittura mazza. Il-Bibbja hija l-arbitru jew ir-referi pa' meta għandek żewġ timijiet tal-futbol tajjeb u tim minnhom qed jgħid dan huwa penalty u li qed jgħid le mhuwiex penalty. Min jiddeċiedi? Ir-referi. Ir-referi jaqta' iż-żarda. Ir-referi jieħu d-deċiżjoni għal kulħadd. U l-istess ħaġa hija l-Bibbja. Ġesu seta' bl-awtorità tiegħu tajjeb irrispondihom. Imma jrid jagħtina lezzjoni illi issa matul iż-żminijiet minn żmienu stess il-qudiem id-deċiżjonijiet min għandu raġun, min għandu l-verità u min m'għandux. Aqra xejn fl-Iskrittura għax Alla tagħna it-tweġibiet illi neħtieġu. Kull darba Ġesu jgħid ma qrajtux x'għamel David, ma qrajtux fil-liġi, jiġifieri il-Bibbja intom tafuha. Il-problema tagħkom għalilhom hija li qegħdin timmiżinterpretaw, qegħdin tawġu il-liġi tas-sibt, qegħdin tneżżawha mill-imħabba meta Alla tagħna l-liġijiet kollha tiegħu kollha kemm huma bħala espressjoni tal-imħabba tiegħu lejna. Il-fatt li Alla qalilna toqtolx, tikdibx, tagħmilx adulterju u dak l-affarijiet kollha, dik hija espressjoni tal-imħabba tal-Alla għax qed jiggwidana matul it-triq. Qed jgħidilna aħna kif niffunzjonaw l-aħjar. U allura Ġesu kull darba jirreferi għall-Iskrittura. L-Iskrittura hija l-leħen tal-Alla, il-Vox Dei. Il-Vox Dei. Irridu kull meta qegħdin naqraw l-Iskrittura nifhmu illi din hija l-fehma tal-Alla. Ċertament Mattew, Pawlu, Ġeremija, Eżajija kienu l-awturi umani imma l-Iskrittura kif inhi issa hija il-messaġġ tal-Alla, il-verità tal-Alla moddija lilna. Allura Ġesu hawnhekk jagħtina tagħlima skont il-bżonn rigward l-osservanza xierqa tar-raba' kmandament illi illum ġurnata sikwit aħna il-Kristjan ukoll ma nifhmuhx jew nwarbuh jew ninsewh u il-ħadd tista' ngħidulkom għala l-ħadd u mhux is-sibt. Ma l-ħadd nibqgħu għaddejjin qisna magni. U ma nkunux qegħdin rispettaw il-Alla li huwa sovran fuqna u għandu il-jett jgħidilna kif inqasmu u kif nużaw il-ħin illi hu qed jagħtina. U wkoll maħniex qegħdin nirrispettaw lil nfusna. Għax
Għax hekk Alla qed jgħid anke bima li tagħmmar f'darek ħaqqa l-mistrieħ. Aħseb war int. U għal darba allura Ġesu qiegħed jgħidilna isma' eżattament din il-liġi tas-sibt. 60 taħdem u tagħmel x-xogħol tiegħek, imma is-sibt strieq x'qed jgħid. L-ewwel nett qed jgħid illi is-sibt bħala kmandament ma jirrestrinġix opri ta' neċessità. Hemm ħafna xogħol illi huwa neċessarju li jibqa' dej. Jekk inti security, is-security jaħdmu ukoll il-ħadd is-sibt u l-ġranet l-oħra. Għaliex għax hekk ma ħadmux, allura l-ħallil ħajidħol. F'dik il-ġurnata illi ma taħdimx fiha. U l-pazjent l-isptar ma tistax tħallih, ispeta jgħidu llum il-ħadd ħanħallik waħdek għal dan l-24 sena ġejjin. Le, huwa neċessarju inti tibqa' tieħu ħsieb il-pazjent, id-dobba, l-infermiera, l-carers, ħafna xogħol illi jrid jibqa' għaddej. Għax huwa neċessarju. Mhux xogħol kapriċċjuż, mhux xogħol li jista' jistenna jekk inti skarpan għala il-ħanut u l-ħadd tiftħux il-ħanut. Tajjeb? Imma jekk inti u għandek tarbija, dik it-tarbija titlestila il-ħalib, titlestila l-ikel, tittaħsilha, titieħu ħsiebha anke fil-jum tal-mistrieħ. Għaliex għax huwa neċessarju. Ukoll infatti Ġesu jgħidlek illi meta David u sħabu kienu maħrubin minn Sawl u marru ifittxu kien għand il-qassis il-kbir Abjatar u għalulu għandek xi ħaġa x'nieklu għax ninsabu vera bil-ġuħ. Kienu ilhom ħafna ma jduqu xi ħaġa f'ħalqhom. U Abjatar qalilhom m'għandi xejn m'għandi. Ħlief il-ħobs tal-preżenza illi dak kien ħobs 12 ħobża jisom f'tajjar kienu jitqedu fuq il-mejda fit-tabernaklu u jinbidel kull ġimgħa. U l-Abjatar meta ra il-bżonn uman tom minn dak il-ħobs. Mela qed juri hawnhekk u Ġesu jaqbel ma' din mal-azzjoni ta' Abjatar illi tippreserva il-ħajja umana u allura qed tagħti tiekol lil dak li għandu bżonn jiekol. Huwa aktar importanti mill-osservazzjonijiet ritwali tat-tempju. Dik waħda. Fejn hemm opri ta' neċessità il-xogħol irid jibqa' għaddej. Ukoll meta hemm servizz ta' qima. Ġesu jgħidulhom ma qrajtux fil-liġi li s-sibt is-saċerdoti fil-Maqdes fit-tempju ġifieri jipprofanaw is-sibt u frattant huma blaħtija kif jipprofanaw is-sibt? Illa għaliex kienu jibqgħu għaddejjin bis-sakrifiċċji tagħhom. Joqtlu l-bejjem ħrief u ġiela, naċ, u biex toqtol u tiskarna u tpoġġi fuq l-artal dawn l-annimali, għajdu li intom jinvolvi xogħol u enerġija. Allura fejn hemm servizz u qima lill-Alla, għax Alla rrid il-qima leh tibqa' għaddejja kontinwament, tajjeb, il-assisin fit-tempju kienu qed jaħdmu imma ma kienux qed jiksru s-sibt. Għaliex il-xogħol tagħhom kien turija ta' qima lill-Alla. Ukoll il-jum tal-mistrieħ ma jfixkilx atti ta' ħniena. Meta inti qed turi ħniena ma dak li jkun, Ġesu jgħid fati qed jikkwota lill-profeta Ħosea hawnhekk. Ħniena nixtieq jgħid Alla u mhux sakrifiċċju. Ħniena għal darb'oħra il-liġi ta' Alla hija espressjoni ta' mħabbitna u tal-modrija u l-kumpassjoni tagħna lejn xulxin. Lejn xulxin. Il-qatti ta' ħniena għandhom isiru mhux 60 fil-ġimgħa, 7 fil-ġimgħa. Mhux biss għandek permess tagħmilhom imma inti kmandat tagħmilhom. Ħniena nixtieq u mhux sakrifiċċju. L-imħabba, il-kumpassjoni, il-fedeltà huma aktar importanti għal Alla minn qima ċerimonjali. Ġesu waqt il-tweġiba tiegħu lill-Fariżej jatina żewġ claims, jagħmel żewġ stqarrijiet tremendi illi rridu naraw x'ried ifisser bihom. Huma sorprendenti. Law ħaġa jgħid vers 6 ngħidilkom illi hawn xi ħaġa ikbar mill-Maqdes hawnhekk. Ma qallut meta semgħu hekk
kienu jitnixfu bil-fors għax għalihom l-aqwa u l-aħjar ħaġa li kellhom bħala nazzjon kien it-Tempju f'Ġerusalem. It-Tempju kien jagħtihom identità bħala Lut illi hemmhekk kienet issir il-qima vera ta' Alla. U Ġesu hawnhekk b'mod sorprendenti għallilhom hawn xi ħaġa akbar mill-maqdes hawnhekk. Ir-realtà li ġab miegħu Ġesu Kristu meta għex fostna. Il-fatt li kien preżenti magħna u nieda is-saltna tiegħu hawnhekk Ġesu qed jgħid illi iva. Nistgħu nistennew illi la darba ġi fostna għal-fidwa tagħna ħanistennew li ħajkun hemm riformi kbar, ħajkun hemm bidliet għalhekk ċertu affarijiet fil-patt il-qadim illum ġurnata m'għaddix nagħmluhom u nagħmlu affarijiet differenti. Għaliex għax Ġesu ġab riforma. Waħda minnhom hija din illi hawn xi ħaġa ikbar mill-maqdes hawnhekk. Ġesu qed jikklejmja illi hu nnifsu huwa aħjar mill-maqdes. Infatti meta darba kien Ġerusalem u nadda fit-tempju mill-abbużi kummerċjali kien qed isir fih. Il-mexxejja Lut kienu qegħdin jisolħu lil-foqra billi ibjawlhom il-ħamim jew il-ħrief bi prezz 4 darbit iżjed minn normal. U Ġesu keċċa l-kulħadd il-barra. U għallhom tagħmlux id-dar ta' missier id-dar tan-negozju. U l-Lut ħadu għalihom. U għalulu xi prova tagħtina illi kapaċi li għandek l-awtorità tagħmel tal-ħwejjeġ. U Ġesu qalilhom ħottu dat-tempju u wara 3 ijiem nerġa' nibnieh. Ovvjament ma fehmuhx. Ġwanni jispjegana u jgħidilna kien qed jirreferi għat-tempju ta' ġismu. Xi prova għandu illi jippurifika t-tempju, illi jagħmel dak l-azzjonijiet u nnifsu it-tempju tal-Alla. U dawk kollha li jemmnu fih. Pawli jgħid ma tafux li intom it-tempju tal-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Santu jammar fikom? Għandna t-tempju tal-Alla flimkien ma' Ġesu. Infatti Ġwanni fil-Vanġelu tiegħu jgħid illi il-kelma sar laħam, Ġesu il-kelma tal-Alla, sar laħam u għammar fostna. Dik il-kelma għammar fostna tfisser waqqaf it-tabernaklu tiegħu fostna. Alla huwa preżenti magħna fi Kristu Ġesu. U allura iva bir-raġun xi ħaġa ikbar mit-tempju tinsab hawnhekk. Infatti, aktar tard, preċiżament qabel ma miet Ġesu, ħabbar it-tiġrifa tat-tempju. Dak it-tempju li l-Lut kienu tant orgoljużi bih, tant imkabbrin bih, illi hawnhekk ma jidħol ħadd ħliefna l-Lut. Ġesu qal qegħdin taraw dak il-binja magnifiċenti, kollha mżejna, kollha sabiħa. Għad jiġi żmien laqqas ħaġra fuq oħra ma titħalla. U t-tempju infatti fis-sena 70 ir-Rumani waqqawh ġarfuh għal kollox. Għaliex Alla permetta li ġirdan għaliex issa Alla għandu tempju aħjar. Tempju illi huwa jikkonsisti minn ġebel ħaj aħna illi aħna ninsabu f'unjoni mistika ma' Ġesu, it-tempju tal-Alla. Ġesu wkoll jgħid jagħmel klejm oħra bin il-bniedem huwa wkoll sit is-sibt. Bin il-bniedem huwa referenza għalih innifsu. Ġesu kien uħobb li jirreferi għalih innifsu bħala bin il-bniedem fl-umiljazzjoni tiegħu. Bin il-bniedem huwa is-sit tas-sibt. Illi din hija xokkanti wkoll. Forsi li jenna tant rajna nisimgħu ma x'rid jgħid. Bin il-bniedem huwa sit is-sibt. Ġesu huwa ola mis-sibt għax għamlu hu. Għalihom il-Lut illi bħala Lut li jkunu ċirkonċiżi. Illi jmorru t-tempju fil-festi tagħhom matul is-sena. U illi osservaw is-sibt dak kien li jagħmilhom Lut. Dak kien li jagħmilhom Lut. U Ġesu qed jgħid bin il-bniedem jien sit is-sibt. Qed jgħid Ġesu fi kliem pjuttost ċar. Jien Jaħwe, jien il-kreatur illi wara li ħlaqt l-univers waqqaft is-sibt. U allura bħala sit is-sibt kapaċi nagħmel bih li rrid u li joġobni. Bil-bniedem huwa sit is-sibt. Ġesu ovvjament ma warrabx is-sibt
matul ħajtu. Imma klejmja li huwa tiegħu. Is-sibt huwa tiegħu bħala ġurnata qaddisa. U wkoll urina kif nosservawh sewwa. Ekku, Ġesu qed jurina li għandu dominju mhux biss fuq il-ħolqien bħala l-kreatur tiegħu, imma wkoll fuq il-fidwa tagħna u issa jisħaq li huwa sovran fuqna bħala ħlejja talla u fuqna wkoll bħala l-mifdija tiegħu. Mhux ħaġeb illi meta l-Fariżej semgħu dan u raw da kollu anke mbagħad qisu biex jisfidhom fl-istess ġurnata fis-sinagoga ħanaraw ifejjaq raġel bidu nieċfa. Tagħmelek biex jisfida it-tradizzjonijiet bażwija, it-tradizzjonijiet tagħhom bla sens, għaliex bla sens għax kienu nieqsa mill-imħabba. Ġesu allura jisfa' il-mira tal-attakki tagħhom, jikkomplottaw kif setaw jeqirduh. Il-Fariżej ħarġu komplottaw bejniethom kontra tiegħu kif setaw jeqirduh minn kmieni ħafna fil-ministeru tiegħu. Kellu dawn l-edewwa li xtaquh li jitwarrab min-nofs. Għalhekk Mattew iżidilna din dal-episodju ta' fejqan biex jagħtina illustrazzjoni kif aħna llum il-ġurnata illi għadna obbligati għax il-kmandament tas-sibt huwa wieħed mill-10 kmandamenti u allura hija liġi morali talla. Ħafna kmandamenti fil-patt il-qadim m'għadniex nosservawhom illum, m'għadniex noqtlu annimali bħala sakrifiċċju, m'għadniex nagħmlu ċirkonċiżjoni, m'għadniex nosservaw il-festi tal-Lut, ħafna affarijiet. Frattant Alla irid mill-bidu hekk ried illi l-bniedem jistrieħ ġurnata fil-ġimgħa. U allura hawnhekk għandna lil Ġesu qiegħed fis-sinagoga u jara illi hemm raġel bidu nieċfa. Il-Lut infatti jikkonfrontaw direttament hawnhekk u jgħidulu huwa leċitu tikkura s-sibt għax kienu jafu li diġà kien ikkura nhar ta' sibt b'nadi oħra u fil-passat. U allura jridu jiqfulu hawnhekk. Huwa leċitu huwa hija xi ħaġa sewwa, hija xi ħaġa permissibbli illi tfejjaq nhar ta' sibt sabiex ikunu jistgħu jakkużawh. Il-mistoqsija tagħhom ma kinitx biex jitalmu bl-umiltà, imma biex ikunu jistgħu iduru kontrih u jakkużawh, jixluh. Ma Ġesu hawnhekk b'loġika illi hija tant ammirabbli għalilhom li ma bniedem minnkom jekk taqalhom arnaġa f'gandott ma jtellaħkix nhar ta' sibt. U żgur li jtallaħħa dik hija l-proprjetà tiegħu. U forsi jiddependi minnha għal għajxien għax jaħlibha kuljum biex jagħmel ġbejniet biex jixrob il-ħalib tagħha. Għandu bżonna u allura kemm aktar huwa l-bniedem ta' valur minn sempliċi naġa. Liema bniedem se jkun hemm fostkom li kollu naġa waħda u di taqalu ġo fosta s-sibt ma jaqbad jiġi jtellaħħa. Kemm iżjed mela jiswa bniedem minn naġa. Aħna narfu illi l-bniedem maħluq fuq ġbija Alla għandu valur wis ola mill-annimal. L-annimal ħobbuhom u niggustawhom kif dak huma pests xi dubbina tiflittjara biex toqtolha. Imma l-annimali qegħdin hemmhekk għal gawdija tagħna u għas-servizz tagħna wkoll. Imma huma f'kategorija għalihom. L-annimali jitwieldu jgħixu jmutu aħna maħluq fuq ġbija Alla. Il-ħajja tagħna tkompli imqar wara l-mewt. U allura l-bniedem quddiem Alla huwa ta' valur wis aktar minn sempliċi naġa. Kemm iżjed mela jiswa bniedem minn naġa. Għalhekk huwa permissibbli tagħmel it-tajjeb is-sibt. Għaliex? Għax Alla ma tagħniex break milli nagħmlu t-tajjeb. Mela ara kemm tkun falsa kieku Alla qal lin-nies ma' 6 ijiem għamlu t-tajjeb, imma ġurnata minnhom fil-ġimgħa kunu neutrali. Le, Alla huwa tajjeb u jrid illi aħna ikunu bħalu nagħmlu t-tajjeb kontinwament, f'kull okkażjoni, f'kull ħin, f'kull opportunità. U għalhekk Ġesu jgħid għalhekk huwa leċitu tagħmel it-tajjeb nhar ta' sibt. Il-raġunament ta' Ġesu huwa inkonfutabbli, ma tistax taħarbu.
il-Farizej għawġu s-sinifikat tas-sibt, għawġuh b'talu mod u manjera illi saru b'qalbhom magħluqa lejn proxmu tagħhom. Ippreferew li dak ir-raġel bidu nixfa allura limitat ħafna x'jista' jagħmel bħala xogħol, illi iħalluh bid-diżabilità flok ma jitfejjaq. Le, bniedem li jħobb jixtieq il-ġid għalih innifsu imma wkoll daqshekk ieħor għal ħadd ieħor. U min hu? U allura Ġesu iva jagħmel dan il-miraklu stupend. Infatti l-Evanġelisti l-oħra jgħidulna illi għajmu ħarġu fin-nofs biex kulħadd jara illi huwa tajjeb tagħmel il-ġid, tagħmel it-tajjeb anke nhar ta' Sibt. Anke nhar ta' Sibt. Għall ir-raġel matta ridek u dak mattara u kienet restawrata b'saħħitha bħall-oħra. Ġesu meta kien ifejjaq b'suċċess 100%. 100%. Ma kellux biża li forsi ma jfiqx dar raġel, ma ħarġu pubblikament quddiem kulħadd biex meta jfiq kulħadd ikun jista' jara bajneh stess u ħadd ma jkun jista' jinnega li dan huwa ta' bilħaq miraklu t'Alla. Bħalissa hawn craze qegħdin jitfejqu ħafna irkubtejn tan-nies u qegħdin itawlu ħafna saqajn tan-nies, ma dan huwa kollu gimmicks, kollu u ingann. Ġesu meta kien jagħmel mirakli, kien jagħmilhom illi anke l-edewwa tiegħu kienu jkunu kostretti, kienu jkunu imġela li jammettu li dan huwa emil sopranaturali t'Alla. Dan huwa miraklu ta' bilħaq. Frattant, u għalhekk ngħidu aħna illi tista' tagħmel mirakli kemm trid u jekk il-qalb mhix miftuħa għal Alla. Jekk m'hemmx il-ħidma tal-grazzja tiegħu fil-qalb tal-bniedem, il-bniedem jibqa' oppost għal Alla. Il-Fariżej rawh il-miraklu, rawh. Imma x'għamlu? Ħarġu komplottaw bejniethom kontra tiegħu kif jistgħu jeqirduh. U allura naraw il-Fariżej kienu jagħmlu falla, iva kieku staqsihom. Ovvja. Il-mulej tagħna huwa mulej wieħed u inti għandek tħobb il-mulej kienu jafuhom kollox blamment, il-kredu jafuh blamment. Il-Fariżej kienu jemlu falla, Ġesu kien jemmen falla, però ir-reliġjon tagħhom kemm kienet differenti minn ta' xulxin. Differenti daqskemm il-vant u ambjat mill-punent. Ma setgħux ikunu aktar differenti minn hekk. Il-Ġesu għalih il-liġi t'Alla hija liġi li qiegħda tixprunana, qiegħda tispirana biex aħna nħobbu lil xulxin. Il-Fariżej għamluha biex aħna ninagħlqu fina nfusna u ma jimpurtanix min-nies. Għavolja jista' jkun bniedem inkapaċitat, ħallih hekk ma jimpurtax, basta mhux jiena. Da parti tiegħi, jekk taqali ħaġa fil-fossa niġborha nhar ta' Sibt, żgur għax hija proprjetà tiegħek. L-egoiżmu fl-aħjar tiegħu modi kissija ta' reliġjożità u kollox huwa fals. Kollox huwa fals. Le, Ġesu qed jgħidilna li bħala nies liberi, bħala nies illi il-qajna l-grazzja t'Alla fil-qalb tagħna, irridu illi l-imħabba nipprattikawha kontinwament. Pawlu jgħid li jekk wieħed jista' jitkellem bl-ilsna tal-anġelu tal-bnedmin imma m'għandekx imħabba, m'inti xejn. U tista' tagħti ħajtek biex tinħaraq, tagħti ġismek biex jinħaraq u tagħmel ħafna atti eroiċi u m'għandekx imħabba, m'inti xejn. Ma tiswa xejn. Alla iridna li nkunu bħalu. Alla huwa mħabba. U min uħobb huwa milet minn Alla u jara fil-Alla. Ġesu allura kixef il-dawn l-opponenti tiegħu bħala nies li għandhom l-aqwa interess tagħhom huwa ir-regoli ir-reliġjoni vvintata minnhom infushom u ma jimpurtomx ma' ħadd ieħor. Allura il-konflitt bejn uli t'Alla u li tix-xitan bil-fors huwa hemmhekk. Notaw illi il-Fariżej kienu nies illi jippretendu li huma il-krema tal-krema tas-soċjetà. L-aħjar nies, l-aħjar. U frattant kienu edewwa t'Alla. Kif nafu għax? Kienu jopponu lill-istess ibnu l-Aziz. Ġesu u l-apostli tiegħu għalmuna dwar is-Sibt u allura rridu dal-aħħar ftit minuti li fadlilna. Naraw,
din il-liġi tas-sibt għalina il-Kristjani llum il-ġurnata. Tajjeb? L-ewwel nett irridu nerġgħu naraw illi Ġesu huwa s-sit tas-sibt. Ġesu huwa dak illi għandu il-jett mhux biss jinterpretah, ma jirregolah ukoll għax hu għamlu, oriġinarjament hu għamlu. Fil-ħolqien hu għamel is-sibt. U allura Ġesu meta ħatar l-apostli tiegħu biex iservu bħala l-pedament tal-Knisja bit-tagħlim tagħhom, ħallewna tagħlim ċar illi bih illum il-ġurnata ma nix għafen nitfixklu rigward il-ġurnata tal-mistrieħ. Pawlu jgħid fil-Kolossin 2:16 tħallu l-ħadd min jiġġudikakom inkwantu ikel u xorb jew fir-rigward ta' festa reliġjuża jew ċelebrazzjoni ta' qamar ġdid jew sibtijiet li huma sempliċement dell tal-ħwejjeġ li kellhom jiġu imma s-sustanza tinsab fi Kristu. Pawlu qed jgħallem fi kliem sempliċi. Ilissa ma għadniex taħt il-patt il-qadim fejn kellhom il-festi reliġjużi u l-ċelebrazzjoni tal-qamar ġdid u s-sibtijiet. Dawk kienu dell tal-ħwejjeġ tajba li issa għandna u ngawdu fi Kristu Ġesu. Dak il-ħwejjeġ għaddew. U allura billi għaddew ifisser illi ma nosservaw ebda ġurnata? Le. Le. Ġesu mal-qawmien tiegħu isimgħu din. U kull darba li ltaqa' mad-dixxipli wara l-qawmien tiegħu qabel tella lura fis-smewwiet. Kull meta tissemma l-ġurnata x'kienet, it-tlieta l-ħamis, x'ġurnata kienet tal-ġimgħa, kull darba jgħidulna l-Evanġelisti li kien l-ewwel jum tal-ġimgħa. Ġesu mela kien qiegħed bħala sit is-sibt jistabbilixxi pattern ġdid issa għal niesu li llum aħna narfuha bħala il-Knisja ta' Kristu. Ġesu qed jgħid illi bidel il-ġurnata. Il-ħidma redentiva tiegħu, il-fatt li huwa issallab u qam mill-mewt, huwa avveniment tant kruċjali, tant importanti, ħana taqblux miegħi, illi huwa aktar importanti mill-ħolqien tal-univers. Kapaċi ngħidu ammen? Ekku. Il-fidwa ta' Kristu fuq is-salib hija aktar importanti wis aktar fundamentali mill-ħolqien tas-sema u l-art. U allura Ġesu bħala sit is-sibt ried u għamilha ċara illi iva tinbidel il-ġurnata. Is-sinifikat tas-sibt issa ħajjieħu żvolta oħra. Ħanosservaw ġurnata fil-ġimgħa, il-ħadd l-ewwel jum tal-ġimgħa, il-Bibja issa jaħlu jum is-sit. Xi ġmien. Il-ħadd huwa jum is-sit. Il-jum ta' Ġesu Kristu. Li aħna narfuh u iva għalhekk niġu hawnhekk l-ewwel jum tal-ġimgħa biex narfu il-ħolqien ġdid li Ġesu stabbilixxa. Il-ħolqien ta' bħalissa l-univers qiegħed jispiċċa bil-mod il-mod u għad jasal fit-tmiem. Il-ħolqien ġdid li Ġesu qiegħed jifforma bina il-mifdija tiegħu. Jasaltna li ma tgħaddix saltna illi ma tispiċċax. Jum is-sit, jum is-sit. Għandna każ pereżempju biex ma nidħlux ħafna dettall. Fl-Atti 20 meta Pawlu kien Troas, belt ta' dak iż-żmien. Jgħid illi ġejna għandhom fit-Troas fejn bqajna 7 ijiem. Jiġifieri il-soġġorn tagħhom fit-Troas kien ġimgħa sħiħa, 7 ijiem. Imma meta ltaqgħu flimkien, isimgħa, u fl-ewwel jum tal-ġimgħa meta aħna iltqajna flimkien ħalli naqsmu l-ħobs, u dan huwa proprjament li nagħmlu aħna wkoll illum. Meta niltaqgħu mhux is-sibt huwa skadut, il-ħadd, il-jum tas-sit, u għalfejn niltaqgħu biex naqsmu l-ħobs flimkien. Biex niftakru Ġesu Kristu il-feddej tagħna illi qiegħed bina qiegħed jagħmel qed jifforma ħolqien ġdid. Din hija realtà stupenda, realtà meraviljuża li għandha taxxaqna vera. Mhux b'kapriċċ Ġesu bidel il-ġurnata nbidlet il għaliex issa ninsabu taħt patt ġdid. Patt ġdid. Il-qadim mar issa għandna il-ġdid. U allura Alla bħala
imsieħba f'dan il-patt tiegħu. Bħala nies li qegħdin nipparteċipaw fil-patt tiegħu, Alla qed isejħilna biex bħal ibnu u Ġesu urina konsistentament bħal ibnu inħobbu lil xulxin f'kull okkażjoni. 7 ijiem fil-ġimgħa. F'kull okkażjoni, f'kull post, f'kull jum, f'kull opportunità. U għaliex? Biex nesibixxu, biex nuru dan il-kapulavur tal-grazzja t'Alla li Alla qed jaħdem bina u permezz tagħna. U hemmhekk meta narfu iva, meta narfu illi taħt is-sit ġdid tagħna. Ġesu li beda u qal jiena se nibni l-knisja tiegħi u l-bibien tal-inferm ma jelbuhiex. Dan huwa x-xogħol tiegħu. Aħna nsabu parteċipi fih. Kemm għandna għalfejn roddu ħajl l-Alla illi iva tagħna dil-viżjoni dit-tama ġdida illi bħalma Alla ħab lilna hekk ukoll aħna nħobbu lil xulxin mingħajr ma nġibu skużi, mingħajr ma nippruvaw neżoneraw lil nfusna, imma ħobbu l-xulxin liberament bħalma Alla ħab lilna. Amen. Amen. Mela ħwa naf li anke fil-kultura tagħna, fil-soċjetà li kif qegħdin ngħixu fiha, naf li forsi il-ħadd maħniex qegħdin nosservawh kif suppost. Minn dan ismajtu. Ħalli nieqfu u nirriflettu ftit forsi il-mulej ikellimna u jikkonvinċina li hemm bżonn anke ndaħlu ċertu bidliet fil-mod kif qegħdin nqattaw il-ġurnata imqazza tal-ħadd. Is-soċjetà tant ilha ittambar f'idnejna. Il-ħadd huwa ġurnata bħall-oħrajn. Il-ħwien qed jiftħu xorta waħda, ix-xogħol isir xorta waħda, il-bini jsir xorta waħda. Għajdu kunu nies distintivi, nies li ninarfu li aħna tal-mulej. Nirriflettu ftit l-aħwa mbagħad nitlob jiena u titolbu wara jintom.